Mario Grech, Segretario Ġenerali del Sinodo dei Vescovi. Isem Monsignor Mario Grech, Segretarju Ġenerali tas-Sinodu tal-Isqfijiet u Isqof Emeritu ta' Għawdex, kien l-ewwel wieħed minn fost 13 li l-Papa Franġisku ħabbar li ser jinħatru kardinali f'konċistorju li ser isir fl-aħħar Sibt ta' Novembru. Mario Grech huwa t-tielet Malti li ser iservi f'din il-kariga prestiġjuża, bl-aħħar wieħed il-Kardinal Prospero Grech miet fil-bidu ta' din is-sena. Din hija l-ewwel darba li Għawċi ser ikun kardinal wara li mexxa din id-djoċesi għal kważi 15-il sena u se jkun fost il-kardinali eletturi bidritt li jieħu sehem f'konklavi għal ħatra ta' kap tal-Knisja Kattolika. 6 mill-kardinali l-ġodda huma Taljani fosthom Patri Raniero Cantalamessa li huwa l-predikatur tal-Papa. In-nomina ta' kardinal Malti intlaqet b'ferħ mill-ogħla awtoritajiet tal-pajjiż. Il-President George Vella awgura lil Monsignor Grech li f'dan l-irwol ġdid jagħmel użu mill-għarfien, id-determinazzjoni u l-esperjenza vasta tiegħu għal ġid komuni. Il-Prim Ministru Roberta Bela u l-Gvern qalu li l-ħatra hija ta' onur u privileġġ għall-Isqof Grech u għall-pajjiż kollu. Il-Gvern qal li Monsignor Grech huwa magħruf għal mod kif waqt id-diskorsi tiegħu isemmi ħafna temi soċjali u kien jagħmel argumenti b'saħħithom ħafna favur it-tisħiħ tas-soċjetà. Il-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech qal li din il-ħatra hija għarfien xieraq mill-Papa għal ħidmet l-Isqof Grech u awguralu biex f'ħidmietu jkompli jgwida ruħu mill-ġid sħiħ tal-persuna. L-Isqfijiet ta' Malta u Għawdex ferħu lid-djoċesi ta' Għawdex u l-familja tal-Kardinal elett, l-Arċisqof Charles Cicluna, l-Isqof Anton Teuma u l-Isqof Joseph Gallia Kurmi weduh it-talb tagħhom biex ikompli jaqdi l-Knisja Universali skont ir-rieda ta' Alla. Monsignor, insellimlek u ta' privileġġ u pjaċir li qed nilqek fl-aħbarijiet ta' 8 nifraħlek għall-kariga l-ġdida tiegħek ferħanin ferm kemm l-Għawċin u anke il-Maltin. Nassumi li meta ikun hemm kariga jgħidu ta' isqof, inti forsi tkun taf ftit qabel imma tkun marbut bis-sigriet biex ma tgħid xejn. X'ġara fil-każ tal-nomina tiegħek ta' kardinal? Fil-kwarta kont ġej minn għandu d-dija tal-Italja ta' Ruma Campo di Fiori għax iltqajt ma' saċerdot ħabib tiegħi u x'inkont fit-triq ċemplit li koppja ħabiba tiegħi, Albert u Marguerite Borg. Qallu li il-Papa għamlek kardinal. Jiena ma stajtx nemminhom għax kienet sajjetta fil-bnazzi. Imma appena qatajt bdew deħlejn il-messaġġi, jiġifieri jiena l-aħbar irċivejta mingħand koppja minn Malta. Daqshekk naf dwar il-ħatra tiegħi. Kardinal elettur, din hija storika għaliex sa fejn nafu anke aħna fl-istorja, se tkun l-ewwel wieħed li ħatkun kardinal elettur. X'responsabilità issa se jpoġġi dan kollu fuq spallejk? Dik hija waħda mill-impenji li jsir ikolli, ġifieri li nkun fil-konklavi li jeleġi lill-Papa l-ġdejd. Però naturalment bħalissa għandi l-Ministeru bħala Segretarju Ġenerali tas-Sinodu tal-Isqfijiet li s-Sinodu jew aħjar is-sinodalità fil-Knisja hija tema għal qalb ħafna il-Papa. U naħseb illi waħda mill-raġunijiet għalfejn tani din il-ħatra hija propju biex jagħti forza lil din il-mixja sinodali tal-Knisja. Però mbagħad il-kardinali, speċjalment dawk li qegħdin Ruma kif ħankun jien bħala kollaboraturi mill-qrib tal-Papa ikollna diversi mansjonijiet. Ġifieri isejħilna biex ngħinuh f'diversi dipartimenti. Pereżempju jien diġà naf għax xi 3 xhur ilu ħatarnu wkoll konsultur fil-dikasteru li huwa responsabbli minn l-għaqda bejn l-insara. Naturalment dak imbagħad li jitlob minna il-Papa nippruvaw inwettquh. Issa nassumi wkoll naf li għandek laqgħa li kienet skedata mal-Papa l-ġimgħa d-dieħla
ħataraħ wiċċ imbuċ l-ewwel darba wara li ħadd l-aħbar. X'se tgħidlu? Is-soltu ġifieri minħabba l-uffiċċju tiegħi niltaqa' regolarment mal-Papa. Is-soltu jagħtini appuntament biex niltaqa' miegħu Santa Marta fejn huwa jgħix. Però il-ġimgħa l-oħra meta ċempilli biex jitlobna ħan niltaqgħu il-ġimgħa d-dieħla qalli biex immur il-Palazz Apostoliku. Ngħidlek is-sew jiena rajta strambet imma ngħidlek is-sew kont inħossni iktar at ease u at home. Mentri f'dawk is-swali imma insomma naħseb illi meta ċempilli l-Papa allura kien diġà jaf x'ser jagħmel illum u allura rid jagħtiha ċerta formalità. Però hija laqgħa tas-soltu li titratta dwar il-ħidma tiegħi bħala segretarju tal-Sinodu tal-Isfijiet. Monsignor Grech, nawguralek f'isem il-Maltin u l-Lawċin kollha għal din il-kariga sabiħa tiegħek. Il-lejli tajjeb. Grazzi u insellem lill-poplu Malti u Għawċ naħseb illi din il-ħatra mhijiex kwistjoni tiegħi personali imma għarfien min-naħa tal-Papa tal-Knisja ħajja li hemm f'pajjiżna. Grazzi u l-bambin magħkom.